Is-Soċjetà Maltija għall-Arti qed tfakkar il-100 sena tagħha f'Palazzo della Sal il-Belt Valletta b'kunċert mogħti mill-pjanista Charlene Farrugia. L-interess lejn il-mużika beda minn mindu kont żgħira, naħseb l-ewwel ispirazzjonijiet kienu ċerta diski li kienu jinsabu d-dar tal-ġenituri tiegħi, u mbagħad naħseb l-ispirazzjoni ta' wara kienet l-ewwel għallima tiegħi tal-pjanu, Mrs. Amodio, illi sfortunatament ħallitna ftit ta' snin ilu, illi inkoraġġietni biex nieħu t-tagħlim tal-mużika bis-serjetà. Bħalissa naħseb l-ispirazzjoni lejn il-mużika tiġi mill-ħajja ta' kuljum, minn mużiċisti kbar ovvjament li insegwi li nisma' mill-istudenti tiegħi li nagħllem anke minn uliedi stess. Jiġifieri l-ispirazzjoni naħseb tibqa' issiba u naħseb tinbidel iktar ma meta tikber anyway u timmatura. Tajt kunċert hawnhekk ġewwa Palazzo della Sal bħala kunċert mis-serje illi qed tiġi organizzata biex tiġi ċċelebrata 100 sena minn mindu s-Soċjetà tal-Arti sabet ruħ hawnhekk ġewwa Palazzo della Sal. Kien kunċert li fih daqqejt xelta ta' mużika minn kompożituri Maltin kif ukoll kompożituri barranin, u naħseb illi ntlaqa tajjeb mill-udjenza li attendiet minħabba illi amalgamajt ċertu xogħlijiet illi mhumiex soltu li jiġu eżegwiti flimkien, u naħseb illi l-effett li ntlaħaq kien wieħed li ħsibt illi ma kienx ħarnexxiel imma fil-fatt intlaqa tajjeb ħafna. Llum qed issir masterclass l-istess ġewwa Palazzo della Sal u parti miċ-ċelebrazzjoni, studenti tal-pjanu setgħu jinkitbu biex jiġu jagħmlu masterclass miegħi, ġifieri qed inqattaw f'sanar flimkien hawnhekk nisimgħu studenti żgħażagħ idoqqu biċċiet tal-pjanu u jiena nagħtihom ftit pariri kif jistgħu jtejbu l-esekuzzjoni tagħhom tax-xogħol. Naħseb illi l-udjenza illi qed tattendi l-kunċerti bħalissa qed tinbidel xi ftit. Naħseb illi fil-passat l-udjenza kienet daqsxejn iktar matura u qed nieħu pjaċir illi qegħdin jiġu iktar żgħażagħ għal dawn il-kunċerti fil-fatt bħal studenti tal-mużika, bħal tfal ġenituri illi jattendu biex it-tfal u żgħażagħ ikunu jistgħu jaraw kif mużiċisti jġibu ruħhom meta jagħtu kunċert u forsi jiġu ispirati xi ftit biex jieħdu t-tagħlim tal-mużika daqsxejn iktar bis-serjetà wkoll. We can stop on every beat. So we go tam ta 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 tam ta ta ta.